Net News jista' jikkonferma li l-vapur Nikolaus mhux se jkun qed jintuża x-xahar li ġej għaliex intbagħat lura l-Greċja għal manutenzjoni. Skont sorsi li tkellmu ma' Net News, din il-manutenzjoni kienet skedata li ssir għal dan iż-żmien tas-sena, manutenzjoni fuq bastiment li huwa wieħed relattivament antik. Mhux ċar x'tip ta' manutenzjoni qed issir jew kemm din se tiswa biex issir, dan apparti l-fuel li jrid jintuża biex issir dan il-vjaġġ minn Malta għal Greċja u lura. Din informazzjoni li għandu Net News tfisser li l-flotta tal-vapuri tal-Gozo Channel se tkun ridotta minn issa sa 26 ta' Mejju meta n-Nikolaus huwa skedat li jasal lura f'pajjiżna biex jopera għal żmien is-sajf fejn diversi turisti u Maltin jifrekwentaw il-Gżira Awċija iktar minn kull żmien ieħor tas-sena. Dan il-bastiment ilu jopera bejn iż-żewġ gżejjer sa mill-2019 u huwa mikri mill-Gvern Malti bis-servizzi tiegħu jiswew naqma 13,000 euro kuljum.